L-ewwel pass ser tkun il-laqgħa tal-Kumitat Eżekuttiv illi ser issieħ nhar il-Ħamis l-għada illi jagħlaq il-Parlament għal vaganzi tas-sajf. Din id-data intgħażlet apposta ħalli kull deċiżjoni ma jkunx jista' jkoll effett immedjat fil-Parlament. Se ssir ukoll l-għada illi Richard Kakija Caruana mistenni jitlaq uffiċjalment mir-rwol tiegħu ta' ambaxxatur. L-ewwel deċiżjoni li jittieħdet hija dik illi t-tliet deputati li ma vvotawx mal-Gvern ma jiġux impoġġija kollha fl-istess keffa. Se jsir l-argument li minkejja li mar kontra d-direttivi tal-partit, Franco De Bono kien ilu jgħid li ser jivvota kontra Carm Mifsud Bonnici. Għalhekk filwaqt li l-kundanna fil-konfront tiegħu mistennija li tinżamm, din ser tipprova tittaffa bi stqarrija li tinħareġ mill-Kumitat Eżekuttiv. Il-ħsieb huwa li l-ġlida dwar jekk De Bono jitħallix jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss titħalla l-iktar tard, possibilment biex il-konflitt li mistennin għala bejnu u bejn Beppe Fenekadami ma jkarkarx għal żmien twil. Fil-verità, Gonzipien jidher li huwa indeċiż jekk De Bono jitħallix jerġa' jikkontesta anki jekk id-deputat nazzjonalista huwa mifhum illi qed jikseb appoġġ intern fih dan il-Partit Nazzjonalista. Is-sitwazzjoni hija differenti fil-każ ta' Jeffrey Pulicino Orlando u Jesmond Muljet, fejn ser jintuża l-argument li dawn ma avżawx lill-partit minn qabel bil-pożizzjoni illi kienu ser jieħdu fil-vot dwar il-mozzjoni fuq Richard Kakija Caruana. Sabiex jidher ibes il-Prim Ministru mistenni jipproponi lill-Kumitat Eżekuttiv li Pulicino Orlando u Muljet ma jitħallewx jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali illi ġejja. Filwaqt li din id-deċiżjoni tista' tidher bħala waħda qiebsa ser tħalli ħafna nies fil-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista jħarsu lejn xulxin. U dan għaliex kemm Pulicino Orlando kif ukoll Muljet diġà ddikjaraw illi mhux fi ħsiebhom jerġgħu joħorġu għall-elezzjoni. Pulicino Orlando saħansitra ddikjara illi lanqas bi ħsiebu jivvota. Fl-istess ħin, waqt li l-pubbliku u l-mezzi tax-xandir qed jistennew li l-Kumitat Eżekuttiv jittratta wkoll it-talba għad tkeċċiet Richard Kakija Caruana, il-membri ta' ġewwa net fih dan il-Partit Nazzjonalista ġew informati li din it-talba mhux ser tiġi trattata din il-ġimgħa. Minflok mistenni tissejjaħ laqgħa oħra l-ġimgħa d-dieħla fejn tittieħed deċiżjoni f'dan ir-rigward. F'din il-laqgħa l-Prim Ministru mistenni jagħmel difiża kbira ta' Richard Kakija Caruana. Dan iżda mhux mistenni li jkun biżżejjed u għalhekk Richard Kakija Caruana iddeċieda illi jitlob lil Edi Fenekadami biex imur huwa wkoll jitkellem favurih fil-Kumitat Eżekuttiv.